Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun ma'kom il-koll. Eżis ħuti, nġbarna hawnhekk għal din l-Ewkaristija f'dan is-santwarju insabu fis-27 ħadd matul is-sena. Il-liturġija tal-kelma llum tgħidilna li dak kollu li għandna huwa misluf lilna u mhuwiex tagħna. Imma Alla tajulna biex nkunu nistgħu neqdew bih aħna u nservu lil ħadd ieħor. Għalhekk bi preparazzjoni għal din l-Ewkaristija li llum ser nofruha b'suffraġġju għar-Roħ Nazzarenu Buħaġar, ejjew biex ngħixu sewwa din l-Ewkaristija nirrikonoxxu li għandna bżonn il-maħfra u nitolbu maħfra lil Alla. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem u bil-għamil u billi ħallejt dmirijieti, ħtija tiegħi bl-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob l-imqazza Marija dejjem Verġni, l-anġli u l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija il-mulej Alla tagħna. Eħenna għalina Alla li jista' kollox jaħfrilna ħtijietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Glorja lill-Alla fil-għola tas-smewiet u paċi fl-art lill-bnedmin ta' rieda tajba. Infaħruk, inberkuk, nadurawk, natuk ġieħ, irroddulek ħajr għal-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla, Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox, mulej Iben waħdini Ġesu Kristu, mulej Alla ħaruf talla bin il-Missier, int li tneħħi d-nubiet tad-dinja, ħenna għalina, int li tneħħi d-nubiet tad-dinja, il-qajt tal-btana, int li qiegħed fuq il-lemin tal-Missier, ħenna għalina, għaliex inti waħdek qaddis, inti waħdek mulej, inti waħdek fl-ogħla Ġesu Kristu, mal-Ispiritu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. U Alla ta' dejjem li tista' kollox, inti tfawwar tjubitek fuq dawk li jitolbuk u tagħtihom aktar milli jistħu ilhom, aktar milli huma stess jistgħu jixtiequ. Xerret fuqna l-ħniena tiegħek billi taħfrilna kull ma jbeżżana fil-kuxjenza tagħna u tagħtina dak li ma għandniex ħila nitolbuk. Dan kollha nitolbulek permezz ta' Ibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-profeta Iżajija. Ħananni lill-maħbub tiegħi, l-għanja ta' mħabbtu għall-għalqa ta' dwieli tiegħu. Il-maħbub tiegħi kellu għalqa ta' dwieli fuq għolja mmila, għażaqawna dafa miżrar u ħawel fiha dwieli mill-aħjar, bena torri f'nofsa u wkoll ħaffar ma sar fiha. Stennija tagħmel l-għeneb tajjeb, iżda kull m'għamlet kien għeneb qares. U issa intom li tagħmlu f'Ġerusalemm, irġiel ta' Ġuda, għamlu intom ħaq bejni u bejn l-għalqa ta' dwieli tiegħi. X'kien fadal li nagħmel għall-għalqa tiegħi u m'għamiltux? Stennejta tagħmel għeneb tajjeb u kull m'għamlet kien għeneb qares. U issa ħanurikom sejr nagħmel jien lill-għalqa tiegħi ta' dwieli. Inneħħilha lil uħ ta' madwarha u jħarbtuha, inġarfilha l-ħajt biex in-nies taffiġha. Nagħmel minnha xara u ħadd ma jiżborha jew jaħdimha u jinbet fiha x-xewk u l-ħurrieq. Jien ngħid l-isħab biex ma jagħmilx xita fuqha. Għax l-għalqa ta' dwieli tal-mulej tal-eżerċiti hija d-dar ta' Iżrael u l-irġiel ta' Ġuda huma l-mixtla tal-għalqa tiegħu. U stenna l-ġustizzja u waraw sab it-tixrid tad-demm. Stenna s-sewwa u waraw sema l-ajjat tal-maħqura. Il-kelma tal-mulej. Roddu ħaj lill-Alla. Salm responsorjali ngħidu flimkien
il-għalqa tal-mulej hija d-dar ta' Iżrael. Ngħidu flimkien il-għalqa tal-mulej hija d-dar ta' Iżrael. Int lajt Dilja mill-Eġittu u għarrabt il-ġnus biex tħawwel lila. Meddejt sal-baħar il-frijaj tagħha, sa xmara iż-żraneġ tagħha. Ngħidu flimkien il-għalqa tal-mulej hija d-dar ta' Iżrael. Għaliex mela ġarraft il-ħitan tagħha u kull ma jgħaddi qaċċat minnha. Iħarba tal-ħanżir selvaġġ, il-bejjem tar-raba jiraw fiha. Ngħidu flimkien il-għalqa tal-mulej hija d-dar ta' Iżrael. Erġejja Alla tal-eżerċiti, ħares mis-sema u ara u żur il din id-Dilja. U ħsieb dak li ħawlet lemintek, ir-rimja li int kabbart għalik. Ngħidu flimkien il-għalqa tal-mulej hija d-dar ta' Iżrael. Aħna ma nitbedux minnek, roddilna l-ħajja u aħna nsejħu ismek. Reġġana għalli konna Alla tal-eżerċiti. Itfa' fuqna id-dija ta' wiċċek u nkunu salvi. Ngħidu flimkien il-għalqa tal-mulej hija d-dar ta' Iżrael. Qari mill-ittra ta' San Pawlu Apostlu lill-Filippin, Ħuti. Tħabbtu raskom b'xejn. Fit-talb kollu tagħkom itolbu u wuru lill-Alla xi jkollkom bżonn u iżżu ħajr. U slim ta' Alla, slim li jgħaddi kull mal-moħħ jista' jifhem, iżommilkom qalbkom u moħħkom sħaħ fi Kristu Ġesu. Mill-bqija Ħuti f'dan għandkom taħsbu, f'kull ma hu veru, f'kull ma hu xieraq, f'kull ma hu ġust, f'kull ma hu safi, f'kull ma jiġġedded l-imħabba, f'kull ma jistħoqlu ġieħ, f'kull ma hu virtu, f'kull ma ħaqqu t-tifħir. F'dan kollu waħsbu. U kull ma tallimtu u ħadtu minn għandna u smajtu u rajtu fina għamluh. Alla taslim ikun magħkom. Il-kelma tal-mulej. Jiena għażilt lilkom biex tmorru tagħmlu l-frott, u l-frott tagħkom jibqa' jgħid il-mulej. Il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. F'dak iż-żmien Ġesu qal lill-qassisin il-kbar u lix-xjugħ tal-poplu. Isemgħu parabola oħra. Kien hemm wieħed sid ta' għalqa u ħawwilha bid-dwieli. Tellala ħajt tas-sejjieħ madwarha, ħaffer masar fija u bniela torri, u qabbela lil xi bdiewa u sifer fart oħra. Meta wasal żmien il-frott bagħat lil qaddejja tiegħu għand dawk il-bdiewa biex jiġbrulu l-frott li kien imissu. Iżda l-bdiewa qabdu lil qaddejja, lil wieħed sawtuh, lil ieħor qatluh u lil ieħor ħaġġruh. Reġa' bagħtilhom qaddejja oħra aktar minn qabel u għamlulhom l-istess. Fl-aħħar bagħtilhom lill-ibnu. Min ibni jistħu qal, iżda kif raw lill-ibnu, il-bdiewa bdew jgħidu bejniethom ara l-werriet ejjew noqtluh biex il-wirt tiegħu noħduh aħna. Qabduh, xeħtuh il-barra mill-għalqa u qatluh.
Issa sejt l-għalqa x'jagħmlilhom lil dawk il-bdiewa meta jiġi. Għalulu jeqridhom bl-ħniena tal-ħżiena li huma u l-għalqa jqabbilha lil bdiewa oħra li jroddulu l-frott fi żmienu. Għalilhom Ġesu: qatt ma qrajtu fl-Iskrittura li l-ġebra li warbu l-bennejja saret il-ġebla tax-xewka? Bis-saħħa tal-mulej seħħ dan, ħaġa tal-għaġeb f'għajnejna. Għalhekk ngħidilkom li s-saltna talla tittieħed minn għandkom u tingħata lill-ġnens li jagħmel il-frott minnha. Il-kelma tal-mulej. Għanna parabola oħra dwar id-dwieli bħalissa veru żmienhom, insomma kważi għadda żmienhom, il-tuħ tal-jeneb u l-ansir tal-jeneb. U l-liturġija tal-kelma tippreżentalna parabola oħra. Ma nafx darba kellkom x'ċans titkellmu ma' xi ħadd li juħsib id-dwieli. Jiena dan is-sajf kont qiegħed Spanja għand ħabib tiegħi li miżżewweġ waħda Spanjola u Amerikan. U kien ilu jistidinni biex imur għandu u mort sandu. Għax jien qed immur qisu fl-aħħar ta' wissu biex ma jkunux imħabtin bid-dwieli għax ix-xogħol tagħhom dan il-mara tiegħu wirtet ħafna bid-dwieli u ma qed iħawlu dwieli ġodda u jien qed nsibhom fl-għalqa f'nofsa wissu. Ara kemm meta ma tkunx taf. Għalfejn qed ngħidu dan. Dawn id-dwieli jiżbruhom 4 darbiet fis-sena barra li jieħdu ħsieb it-tisqija tagħhom, barra f'awissu jaqtew itkuk li jkunu morda jew mietu. Fl-aħħar ta' Mejju jaqtew il-frijaj żejda, ikunu ħarġu l-għanqot, il-frijaj li ħaj jitelgħu u jieħdu s-sustanza jaqtawhom biex l-għeneb jimla sewwa u forsi jkun hemm xi għeneb u żejr naħħuh ukoll. Imbagħad jerġgħu f'awissu jaqtew aktar weraq biex id-għeneb jara x-xemx u jsejr u ma jimratx għax ma jkollux arja jimrat. U jħallu ftit għeneb li jkun l-aħjar biex jagħmlu l-inbit minnu. Dan għalfejn qed ngħidu. Għax il-parabola tal-lum hija ta' dan il-bidwi li walla li jiżra l-qadwieli. Sa l-ewwel lezzjoni jgħidilna bil-paċenzja kollha qatt jiġbor iż-żrar u l-ġebel kbir minn ġalala. Minnu bidwi jaf x'jiġifieri. Iħejji l-ħamrija jiżrahom. Il-bidwi huwa Alla. Aħna d-dwieli kull wieħed waħda minna huwa dilja li Alla jħawwel fl-għalqa tiegħu. Hemm żewġ affarijiet importanti fil-ħajja tal-bniedem. L-ewwel din id-dilja lilna Alla jieħu ħsiebna minn kollox. Rajna fil-Vanġelu iħawwel jibni ħajt dan ir-raġel, jibni torri u jagħmel minn kollox, jagħmel proġett u jonfoq ħafna flus. Imma jagħmel kollox tajjeb u perfett, jażel l-aħjar dwieli xi ħawwel. U jitlaq lemmu, tgħidu li dan investa daqshekk dan qed jiġġennen. Għajdu li ma bidwi jinvesti f'xi għalqa dwieli tieħdux Malta tan. Eli ikbar bidwieli jinfoq dawk il-flus kollha u mbagħad iwellija jitlaq. Imma Ġesu hekk jagħmel magħna. Joħloqna tajbin, joħloqna bimħabba, joħloqna far tajba, jagħtina dak li għandna bżonn u jitlaqna fil-libertà. U lilna jgħidilna ħudu ħsieb dak u jsemmuha din il-kelma li sliftkom għax dan huwa t-tieni żbal. Ħaniġu għalih it-tieni punt fil-priedka. Mela dan il-bidwi ħabib tiegħi jiżbor id-dwieli 4 darbit fis-sena. Jien kemm il-darba niżbor li lin-nifsi fil-ħajja spiritwali f'sena. Kemm il-darba indur dawra miegħi in-nifsi u nara dawk it-skuk li qed jagħmlu ħsara li huma morda
li ma jagħtux frott u niżborhom. Dak li tani Alla huwa perfett li ħawilni falqa tajba u miżmuma tajba. Issa jiena rrid nieħu ħsieb tiegħi nnifsi. Ma ninsewx il-ħajja tagħna mhijiex biss. Immaġinaw dilja falqa selvaġġa dejjem tixrob biss mix-xita, weraq u frija kullimkien, ġel intqajtu ma' xi dilja selvaġġa, il-frott tagħha jibqa' żgħir u ma jagħmilx frott tajjeb, ikun qares. Hekk jiġrilna aħna fil-ħajja spiritwali tagħna ta'. Jekk kultant ma ndurux dawra u nisbru lil nfusna. U meta nisbor lil nnifsi nweġġa' għax il-qtuħ iweġġa' biex naqta' vizzju jew naqta' xi ħaġa ħażina ħanweġġa' ħanbati. Mela dan l-ewwel punt. Alla lilna tagħna kollox uridu nieħdu ħsieb tagħna nfusna. It-tieni punt, Alla tagħna l-libertà. U lil dawn il-bdiewa fil-Vanġelu għallhom ħudu ħsieb l-għalqa tiegħi. X'jiġralhom dawn? Għamlu sena jaħdmu. U din tiġri lilna wkoll. U ngħidu dawn kemm kienu slavaġġ wara li tom l-għalqa qallhom ħudu ħsiebha u tom ix-xogħol x'imbagħtu lil servi tiegħu biex jiġbru l-frott li għeneb. Dan addirittura bena anke masar fejn jasar l-għeneb. X'imbagħad il-ħaddiema tiegħu biex jiġbru l-frott tawhom xebgħu qatluhom. Ngħidu prosit għalihom kemm ma wiċċhom tost. Tafu li aħna nagħmlu hekk ukoll fil-ħajja tagħna. Kemm hawn minna, ibda minni. Naħseb li dak li għandi fil-ħajja tiegħi huwa tiegħi bis-saħħa tiegħi. U ninsa li kull ma għandi huwa don. Immaġinaw, morru lura fil-ħajja tagħkom fuq il-bank tal-iskola. U wieħed intelligenti u li ieħor mhux. U jiena llum intelligenti u għamilt business kbir u għandi ħafna flus u naħseb li kollox hu tiegħi bis-saħħa tiegħi. U ninsa li kull ma għandi huwa don. L-intelligenza ma akkwistajtix jiena, ma xtrajtix. Tajjili xi ħadd. Is-saħħa, il-wirt li wriet forsi ma ġewx biss bis-saħħa tiegħi, imma x'kont ukoll forsi xi ftit fortunat u għax Alla pprovdili. U jiġrilna bħal dawn il-ħaddiema. Jaħsbu illi l-art saret tagħhom għax billi l-minkrijilhom ma rawhx wara sena, issa din tagħna. Issa ħalli issa ħdimnija u hekk jiġrilna fil-ħajja tagħna ta'. U naħsbu li dil-biċċart li bnejt solari fuq dik tiegħi, patrimonju tiegħi, ninsew li dik 100 sena ilu kienet ta' xi ħadd ieħor u 100 sena oħra tkun ta' xi ħadd ieħor. Jiġifieri għalija din hija mislufa. Mislufa. Jiena wriet u ħajjieħdu ħadd ieħor warajja. U nimlew rasna illi dak patrimonju tiegħi. U dawn hekk ġralhom. Addirittura nippruvaw inneħħu lill-Alla mill-ħajja tagħna biex ninsew illi dak li għandna u li ħdimna għalih huwa misluf lilna. Mhuwiex tiegħi, anki ħajti, anki ġismi, mhuwiex tiegħi Alla silifuli. U dan kma nagħmilx ġid beħ il-frott fil-familja pereżempju. Ma marti, ma uliedi, dawk ukoll huma mislufin lili uliedi. U rrid inħobbhom u nrabbihom sewwa. U nedukawhom fil-valuri. Dawk mislufin. Seta ma kellikx tfal l-arzqat u għamin ibati għax ma jkollux tfal. Dawk mislufin ma għamilt xejn iktar minn ħadd ieħor. Jiena f'Inspavija twilittaw f'pajjiż nisrani u f'familja li setet titmani, xtajtu iktar il-Alla minn dak li twilet f'post fqir. Xtajtu iktar jien il-Alla. X'għamil speċjali? Li Alla tani u ħawilni falqa tajba. U jiena naħseb li kollox hu tiegħi. U nabbuża il ta' taħti il dawk ta' madwari. Nabbuża mill-ambjent. Għandi għalqa rrid nibnija Alla volji green area u fija s-siġari taqqaċċathom kollha.
Jiena l-egoizmu hekk, dak huwa misluf, is-siġrija mislufa lilek. Mhijiex tiegħek biex tqaċċata imbirek jew imbirka. Għax inti llum qiegħed hawn u għadha m'intejx. Dik il-biċċa art mhijiex tiegħek biex tagħmel li trid biha, dik hija mislufa. Anki jekk bnejtu 20 solar, għada pitada mhux ħajbqgħu tiegħek. U ma tbieħhom xi int ħajbieħhom uliedek. Ma din irridu nifhmuha. Ma niġrilniex bħal dawn il-ħaddiema li naħsbu illi dak li għandu huwa tagħna huwa misluf. U meta għalhekk il-ġlied bejn l-aħwa fuq il-wirt, il-ġlied fuq il-business, il-ġlied għal postijiet ta' xogħol, u mbagħad issir ukoll il-korruzzjoni biex nilqu fejn irridu. U x'ħan jieħdu ma' neżis, kollox hu misluf, kollox hu misluf, anki s-saċerdozju tiegħi, anki ħajti. Jiena responsabbli minn vokazzjoni li tani Alla. Il-vokazzjoni mhijiex tiegħi, mhux jien għażiltkom, mhux jien għażiltu lil Alla, imma hu għażilna anke fiż-żwieġ tagħkom. Hu għażilkom, hu għażlilkom l-ulied, hu tagħkom l-ulied. Ibżgħu għalihom, rabbuhom sew, għandkom responsabilità. Inħalluna minn ħafna xogħol żejjed u nabbandunaw il-uliedna għax kollox hu misluf. Dan mhux biex indejjaqkom ma il-parabola tal-lum tispiċċa hekk u ħanieqaf. Għalhekk ngħidilkom li s-salt Natalla tittieħed minn għandkom u tingħata lill-ġens li jagħmel il-frott minnha. Eżisħut, il-frott anke li nagħmlu mhuwiex tagħna, imma huwa ta' ħadd ieħor. Jekk jiena sinjur, veru ħdimt għalih, imma x'kien hemm xi ħadd tagħni d-don tal-erf, id-don tas-saħħa biex naħdem u kollox hu misluf. Ma nkunux egoisti. Nejnu lil min m'għandux, lil min twielet forsi binqas intelligenza, il min forsi x-xorti ma ħabbitux daqshekk, il min forsi l-business tiegħu ma rnexxix daqshekk. Mhux nibdew naraw il-kulħadd nemel. U għax dak hekk, dak għandu bżonn il-flus, ħaħadmu b'paga żgħira, dak imdorri jaħdem hekk. Eżis ħuti, nirringrazzjaw l-Alla ta' dak kollu li tagħna ta' f'din il-ħajja tagħna, nirringrazzjaw li ħawilna falqa u jieħu ħsiebna u ma ninsewx li dak kollu li għandu għadon u naqsmuh ma' ħadd ieħor. Ikun infaħħar Ġesu Kristu. Nqumu bil-wieqfa u flimkien nagħmlu l-istqarrija tal-fidi tagħna. Jiena nemmen falla wieħed il-missier li jista' kollox li ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher u dak li ma jidirx. Mulej wieħed Ġesu Kristu, iben waħdini tal-Alla, imnissel mill-missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawn minn dawn, Alla veru minn Alla veru. Imnissel u mhux magħmul, natura waħda mal-missier u bih sar kollox. Niżel mis-smewiet għalina l-bnedmin u għall-fidwa tagħna u għall-ġisem bis-seta tal-Ispiritu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem. Salbuha għalina, bata taħt Ponzu Pilatu, mietu difnu, fi 3 jum għam minn bel-wiet skont il-kodba mqazza u tal-assema jied fuq l-lemin tal-missier u għandu jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin. F'saltna tiegħu ma jkollix tmiem fl-Ispiritu Santu u lej li jagħti l-ħajja li ġej mill-missier u mill-liben li hu meqjum mweġġaħ flimkien mal-missier u mal-liben u li tkellem b'fom il-profeti fi knisja waħda Qaddisa, Kattolika, Apostolika, nisqarma mudija waħda għal maħfru ta' dnubiet, nistenna l-qawma mill-luwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. U Jeżis, nitolbu lill-Alla l-missier li jista' kollox biex jagħtina u jaqlanna l-grazzi li ser nitolbuh. Għal kull invokazzjoni ngħidulu ismana nitolbuk mulej. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għalina l-koll miġburina hawnhekk f'din il-Knisja. Nitolbu għall-familji tagħna, nitolbu għall-vokazzjonijiet tagħna u nitolbu li ngħixu l-ħajja nisranija kif jixraq, nitolbu. Nitolbu għall-morda, għadok li għaddejjin minn xi tbatija, speċjalment il-mart tal-kanser. Biex il-mulejja tihom l-għajnuna jagħti lil dawk li qegħdin magħhom l-għajnuna li għandhom bżonn, nitolbu. Nitolbu għalina wkoll dwieli mħawlin fl-għalqa tal-mulej biex narfu ngħixu u nieħdu ħsieb
tagħna nfusna anke b'mod spiritwali nitolbu. Tolbu għall-familji tagħna biex il-mulej jagħtihom l-imħabba permezz tal-ġenituri, jagħtihom l-għaqda permezz tal-imħabba ta' Alla, nitolbu. Nitolbu għall-erweħ kollha tagħna li ħallew din id-dinja biex il-mulej jagħtihom il-mistrieħ ta' dejjem, nitolbu. Nitolbuk mulej tilqa' dawn it-talbiet tagħna u ħafna oħrajn li beqgħu moħbija fil-qlub tagħna permezz ta' Ommok Marija bi Kristu Sidna. Itolbu ħuti biex is-sakrifiċċju tiegħi u tagħkom kun joġob lil Alla l-Missi li jista' kollox. Ilqa' mulej l-offerti għas-sakrifiċċju mwaqfa b'ordni tiegħek u kompli fina l-emejl tal-fidwa billi tqaddisna b'dawn il-misteri tas-sema li aħna qegħdin niċċelebraw bħala għaddejja tiegħek bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l-fuq. Niżuħajr il-mulej Alla tagħna. Sewwa xieraq tas-sew mulej, missiera Alla ta' dejjem, li tista' kollox tajjeb u taġej tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irrodulek ħajr. Aħna nafu li għall-glorja tiegħek bla qis inti twieżen lilna bnedmin dgħajfa u tipprovdilna wkoll għajnuna mill-istess natura dgħajfa tagħna. Hekk inti tgħader u tħenna l min jintilef u minn fejn ikun iġġarrab it-telfien twasslu għas-salvazzjoni tiegħek bi Kristu Sidna. Bih tajja kollha tal-anġli, ferħana għal dejjem quddiemek. Iqimu l-kobor tiegħek flimkien ma tagħhom ilqa' nitolbuk it-tifħir tagħna waqt li bil-qima intennulek u ngħidu Għaddejs, għaddejs, għaddejs. Smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-ola tas-smewit, imbirek minn ġej fisem il-mulej. Osanna fil-ola tas-smewit. Għaddejs tas-sew int mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Għaddes għalek nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien ser jirnata biex mirajħibati ħajl ħobs, ġadlek il-ħajr, birek qasam tal-id-disċipli tiegħu u qal, ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikum.
Ekku koll wara l-ikla ħaj il-kalċi, reġerat il-ħajr, tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu l-koll, għax dan u l-kalċi ta' dejjem, tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem, id-dem li jixxerret għalikom u għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rrodulek ħajr għax għoġbok tilqana quddiemek biex naqduk. U meċċa kontana nitolbu lill-Ispiritu Santu jaqadna f'ġisem wieħed li jenna li nieħdu sem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar nitolbuk mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u taqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-isqof tagħna Anton, mal-isfijiet u l-ministri kollha tiegħek. Ftakar nitolbuk ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha tagħna. Mod partikolari llum nitolbu għar-Ruħ Nazzarenu Buħaġir li għalih qegħdin nofru dan is-sakrifiċċju tal-Qudiesa. Nitolbuk mulej daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, mar-raġel ta' Ħasan Ġusepp, mal-Apostli, mal-qdisin kollha li jgħixu fil-biberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispiritu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Dan il-missier li lilna ħawilna falqa ta' dwili b'imħabba kbira tagħna kull ma kellna bżonn, għalhekk ejjew nitolbuh ngħidulu missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk ukoll fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil minu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrid, iżda ħlisna mid-deni. Ħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħinina tiegħek il-paċi fi żmienna biex nkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jett l-apostli tiegħek inħallilkom islim, natikom islim tiegħi, la tħarix lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek, għatija slim u laqda li intrid fija, li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Natu sinjal ta' paċi lil xulxin. Il-ġisem flimkien mad-dem tas-Sinjur tagħna Ġesu Kristu kun jiswew lilna se nitqarbu bihom għal ħajja ta' dejjem amen. Ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja għatina l-paċi. Dan hu l-ħaruf talla. Dan huwa dak li jneħħi dnubiet tad-dinja. Ħenjin dawk li huma mistiedna għal din l-ikla tal-ħaruf.
ġisem flimkien mag-dem tas-Sinjur tagħna Ġesu Kristu kun jisewlina se nitqablu bihom għal-ħajja ta' dejjem. Amen. Dem ta' Kristu.
O Ġesu, grazzi tal-li tajtni l-ħajja, tal-li afdajt li fidejja lil dawk li għandi madwari. Għamel li nieħu il-ħajti, nizbora meta jkun hemm bżonn u nrott il-frott lil dawk ta' madwari u lilek. Għamel u Ġesu li qatt ma ninsa li kull ma għandi huwa don tal-imħabba tiegħek huwa misluf lili. Għamel li qatt ma norbot qalbi żejjed mal-affarijiet tad-dinja. Glorja lill-Missier, lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Nitolbu. Għatina u Alla li tista' kollox is-sakrament li beħ qarbinna jkun ikel u xorb tagħna biex nimbidlu f'dak li aħna nirċievu bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. Nawguralkom il-ġurnata tal-ħadd it-tajjeb.